Il-budget 2024 ma kellu l-ebda investiment fis-settur tal-arti u l-kultura, pajjiż li għandu xandir nazzjonali maħtuf minn gvern laburista, gvern li qed ikompli jnaqqar mill-poter tal-kunsilli lokali. Dan kien il-messaġġ ewlieni tad-deputati tal-Partit Nazzjonalista Giulio Zara, Derin Karabot kif ukoll Graham Bencini waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ġimgħa filgħodu fid-Dar Ċentrali. Id-deputat Giulio Zara qalet li f'diskors ta' 110 paġni kien hemm biss 230 kelma dedikati għall-arti u l-kultura. Giulio Zara qalet li fil-budget rajna idejat riċiklati jew affarijiet li diġà qegħdin isiru. Hija saħqet li l-gvern ta' Roberta Bera nesa verament jindirizza l-artisti u s-settur kreattiv ta' pajjiżna. Bħala Partit Nazzjonalista qed inħarsu lejn dan is-settur artistiku, il-creative business workforce, li rridu ninċentivaw l-artisti. Daw ma m'għandekx biss il-mużiċisti u l-kantanti, iżda wkoll web designers, nies fil-gaming, videographers u oħrajn li aħna natuhom u nemmnu u li nistgħu niftħu din l-industrija x'tagħmel tajjeb għall-ekonomija ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu id-deputat Derin Karabot qal li fil-lokalitajiet ta' pajjiżna hemm diversi nuqqasijiet fosthom it-tindif fit-toroq kif ukoll il-ġbir tal-iskart. Derin Karabot tappella li l-kunsilli lokali għandhom jingħataw ir-riżorsi kollha possibbli sabiex ir-residenti jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar. Il-gvern jibqa' ma jitgħallimx. Mela vera għandna sitwazzjoni li l-gvern lokali mhux qed jiġi stmat mill-gvern ċentrali u għalhekk jiena u nagħlaq hawnhekk. Nerġa' nagħti ħarsa u ngħidilkom, nistidilkom. Ħarsu lejn il-viżjoni illi ħejja il-Partit Nazzjonalista, il-viżjoni spjegata u maqsuma fuq 5 temi b'numru ta' proposti illi juru kif hemm bżonn illi l-Kunsill Lokali jerġgħu jieħdu il-forma ta' gvern lokali, jerġgħu jieħdu l-forma ta' responsabiltajiet. Id-deputat Graham Bencini saħaq li x-xandir nazzjonali għandu jkun wieħed ħieles li jagħti l-informazzjoni kollha u vera lil poplu Malti u għawċi kollu. Dan apparti li Graham Bencini qal li l-gvern qed jibqa' jaħbil mod kif qed jintefqu l-flus tal-poplu fejn hawnhekk huwa stqar li l-poplu għandu jkun jaf fejn qed imorru flusu. Għanna ikollna xandir indipendenti irridu nibdow billi nsaħħu l-istrutturi li jbedu il-gvern mill-PBS, mix-xandir nazzjonali, irridu wkoll insaħħu u ntejbu l-programmi li qed jwaraw fuq il-stazzjon nazzjonali tagħna u fuq kollox irid ikollna trasparenza sħiħa fuq il-fondi allokati mill-gvern lill-PBS u kif dawn il-fondi qed jiġu utilizzati. Giulia Falzon għal Net News.